Bejn l-2008 u l-2012 ġew adottati 206 tfal. It-tfal ġew adottati minn 10 pajjiżi differenti fosthom Malta. L-iktar pajjiżi li minnu ġew adottati it-tfal kien mill-Federazzjoni Russa, total ta' 100 tifel u tifla. Fil-5 snin bejn l-2008 u l-2012 ġew adottati 111 il-tifel u 95 tifla. Fl-2008 ġew adottati 49 tifel u tifla minn 9 pajjiżi differenti fosthom tifel u tifla minn Malta. Fl-2009 ġew adottati 40 tifel u tifla minn 6 pajjiżi differenti. Fl-2010 il-Maltin adottaw minn 4 pajjiżi biss, hekk kif kontrarjament għas-sentejn ta' qabel ma ġewx adottati tfal mill-Pakistan. Is-sena ta' wara n-numru ta' tfal li ġew adottati kważi irdoppja minn fuq is-sena ta' qabel. Fl-2012 ġew adottati 31 tifel u tifla fosthom 18 mill-Kambodja. Dawn id-dettalji ingħataw mill-Ministru Mary Louise Colleiro Preca meta kienet qed twieġeb mistoqsija parlamentari tad-Deputat Laburista Deo De Battista. Il-Ministru spjegati li l-informazzjoni hija biss dwar adozzjonijiet li saru mill-Aġenzija Appoġġ. Spjegati li l-appoġġ ma tieħux ħlas għal servizz tal-adozzjoni. Il-Ministru qalet li l-proċess jinvolvi kors ta' taħriġ ta' 7 ġimgħat, żjajjar fid-djar ta' min se jadotta, ġbir ta' dokumenti bħal kondotta tal-Pulizija, rendikonti finanzjarji kif ukoll jintbagħtu psikologi sabiex jaraw l-istat tal-familji li se jadottaw. Il-Ministru Colleiro Preca qalet li l-Aġenzija Appoġġ għandha bżonn aktar riżorsi umani minħabba li hemm lista twila ta' stennija.